fix-xemx jiddi l-ġmiel ta' wiċċek, inti s-sebbaħ il-ħolqien, jisalmulek l-art bis-sema, kull fil-ħoru bl-oħla l-sin. Ja mulejja nisik ħajb, għalix int tal-ħajja ssir, fik is-seta, fik il-ħnina, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut il-mulej tagħna del-grazzja li fil-bidu ta' dil-ġurnata niċċelebraw l-Ewkaristija. Ejjew nitħejjew kif jixraq billi b'umiltà nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Dawl ta' kull min jemmen fejk mulej ħniena, mistrieħ ta' min jittama fejk Kristu ħniena, ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal membri kollha mejtejn tal-familja Mikallef. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fina l-fidej it-tama u l-imħabba. Għamil nitolbu li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoq inna dak li twedna bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ngħidilkom is-sewwa fi Kristu, minix nikdeb. Tixidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu s-Santu li jiena mnikket għall-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jien stess maqtuħ minn Kristu minħabba f'ħuti, nisġensi skont il-ġisem l-Iżraelin. Tagħhom hija l-adozzjoni ta' wlied Alla u l-glorja, il-pattijiet u l-liġi, il-liturġija u l-wedijiet. Tagħhom huma l-patriarki u kien minnhom li skont il-ġisem ħareġ Kristu li hu fuq kollox, Alla mbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħar il-Alla tiegħek Sion, u jsaħħaħ l-istanek ta' bujibek u jbirek ġewwa fik l-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, u iqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebħek u jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, u ixandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael, ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa.
Darba kien is-Sibt u Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu. U huma qagħdu għajnejhom fih u resaq qudiemu wieħed marid bl-ilma. Ġesu dar fuq l-orrief tal-liġi u l-Fariżej u qalilhom jiswa jew le li wieħed ifejjaq f'jum is-Sibt. Huma ma tkellmu xejn, iżda hu qabad lir-raġel fejqu u batu. Imbagħad qalilhom, min minnkom se jaqal ibnu jew barri f'ġiebja għax ikun is-Sibt ma jmurx malajr itellgħu minn hemm? U ma kellhomx il-ħila iwiġbuh għal dan. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti żgur kif nafu x'hekk il-Testament il-Qadejm huwa bbażat fuq il-liġi tal-Alla, l-10 kmandamenti. Ovvjament l-10 kmandamenti għadhom validi u importanti għalina llum. Nistgħu ngħidu l-10 kmandamenti huma il-bażi ta' kultura ċivilizzata biex ngħidu hekk. Ir-rispett u l-imħabba lejn xulxejn. Wara kollox huwa l-bażi tal-liġi. Però il-lowt fit-Testament il-Qadejm ibda minn Mosè. Bdew jivvintaw. Mosè beda jagħti lill-poplu tiegħu liġijiet oħrajn biex jgħinhom jgħixu aħjar il-kmandamenti. Dawn il-liġijiet illud baqgħu jżidu magħhom. U fi żmien Ġesu barra l-10 kmandamenti l-liġi tal-Alla, dik li kienu mbagħad isejħula l-liġi ta' Mosè, kienu madwar 636 regola oħra. Xi wħud minnhom kienu regoli importanti ħafna, oħrajn kienu regoli li ma tantx kienu importanti, anzi xi wħud minnhom kienu regoli biex ngħidu hekk suppressivi, jiġifieri kważi f'kontradizzjoni ma' dak li hu l-qofol tal-liġi li l-imħabba. Ġesu ġie sħuti biex ikun ovvjament għalina is-Salvatur u għalhekk iċ-ċentru ta' dak li nemmnu fih. U jekk fit-Testament il-Qadejm il-poplu tal-Alla kien imsejjaħ biex josserva l-liġi, aħna msejħin biex l-ewwel qabel kollox nimxu wara Ġesu, insiru nixbħu lil Ġesu, dak hu ċ-ċentru tal-fidi tagħna, eżis ħuti li nsir nixbaħ lil Ġesu. Ġesu ovvjament fetħilna għajnejna fuq ċerta estremiżmi bħalma kien dil-ġrajja tal-Vanġelu tal-lum. Fir-regoli tagħhom il-lut kellhom saħansitra kemm tista' timxi nhar ta' Sibt, li ma tistax titfejjaq nhar ta' Sibt. Dawn kienu regoli li Ġesu ma kienx jaqbel magħhom u kellu raġun, għax kienu f'kontradizzjoni ma dak li hu l-essenza tal-liġi, l-essenza tal-messaġġ tal-Evanġelju fuq kollox li hija l-imħabba, eżis ħuti. U għalhekk kif smajna fil-Evanġelju tal-lum, Ġesu qed iwissililna wkoll eżis ħuti li noqogħdu attenti għax faċli aħna li nipprattikaw il-fidi tagħna flok ma l-esperjenza tal-fidi tagħna tkun ċentrata ma' Ġesu u għalhekk li nsiru nixbħu lil Ġesu dejjem iżjed din il-mixja li qatt ma tista' tgħid li wasalt fil-ħajja tibqa' dejjem tipprova iżjed sal-aħħar nefs ta' ħajtek għax qatt ma nsiru nixbħuh biżżejjed lil Ġesu eżis ħuti. Nistgħu flok ma allura iċ-ċentru tal-fidi tagħna jkun li nixbħu lil Ġesu issir osservanza ta' regoli, set ta' liġijiet, affarijiet li għandi nagħmel u affarijiet li m'għandix nagħmel u x'ħin nagħmel hekk. Kien osservhom inħossni bħalli kieku jien perfett jew forsi inħossni wkoll aħjar minn ħaddieħor. Din hija nassafina eżis ħuti, nassafina tax-xitan biex jagħmlilna ħsara kbira. Nassa li fija waqgħu ħafna il-Fariżej u x'hekk u l-kittieba ta' żmien Ġesu. Ejjew nitolbuh illum il-mulej.
biex narfu li l-qofol tal-fidi tagħna hija l-imħabba. Nesperjenzaw kemm Alla jħobbna, niftħulu qalbna ħajimlija bl-imħabba tiegħu, inħobbuh lura u nħobbu lil xulxejn eżis ħuti. Dak huwa l-essenza tal-fidi tagħna, anki nieħdu sehem fil-quddiesa, anki l-prattika tal-fidi tagħna kollha, ma twassalniex biex inħobbu aktar lil xulxejn issir gidba. Santa Teresa ta' Kalkutta kienet tgħid hekk isimgħuha: prayer without self-transformation is idolatry. It-talb li ma jwasslikx biex tinbidel huwa adorazzjoni tal-Alla fals, mhux tal-Alla l-veru. It-talb veru irid iwassalna biex nidħlu f'din il-mixja li nsiru u rridu dejjem aktar inħobbu lill-Alla u lil xulxejn. Għax wara kollox fuq hekk il-mulej għad jiġġudikana. Kieġobkom bil-wieqfa. Alla li beda fina l-opra tal-fidwa iwassala fit-tmiem meta jasal il-jum ta' Kristu. Inqedu qudiemu l-ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja aħna u nitolbu: ejja salvana mulej, ejja salvana mulej. Biex il-Knisja mdawla mill-Ispiritu Santu tara fturi lil bnedmejn it-tajjeb preżenti f'kull sitwazzjoni, nitolbu: ejja salvana mulej. Biex il-mexxejja tad-dinja iġibu dejjem il-qudiem dik il-libertà frott ir-riċerka sinċira tal-verità għal ġid ta' kull ċittadin, nitolbu: ejja salvana mulej. Biex l-indifferenza, għadbatijiet u l-bżonnijiet tal-pajjiżi mhux żviluppati tinbidel f'solidarjetà li tagħti lil kulħadd id-dritt li jkollu sehem mill-ġid tad-dinja, nitolbu: ejja salvana mulej. Biex bil-qawwa tal-ħobs li se naqsmu flimkien f'din l-Ewkaristija aħna ngħixu l-imħabba ta' Kristu kull fejn inkunu, nitolbu: ejja salvana mulej. Nixtieq inżid talba llum biex il-mulej ħares lilna u ħares anke lil pajjiż ġar tagħna, lid-dinja kollu hekk mill-maltempati li jġibu ħafna ħsara. Nitolbu ħiwa jibgħatilna x-xita li artna tant teħtieġ. Nitolbu ukoll eżis ħuti biex fuq dak li qalilna fl-Evanġelju tal-lum mhux hekk il-fidi tagħna issir esperjenza ta' mħabba, issir esperjenza li ġib il-ferħ mhux ta' barra, tal-paċi tal-qalb, dik il-paċi li Alla irrid jagħtina. Nitolbuh jaħlisna mill-pandemija. Insellem minn qalbi lil dawk kollha li qed isegwuna permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu b'mod speċjali għall-anzjani u għall-morda, għall persuni b'diżabilità, għal dawk li bħalissa forsi qed iħossu t-toqol tas-salib iżjed mis-soltu. Biex iħossu hekk nitolbu li jintkom eżis ħutna tħossu l-qawwa tal-Alla, l-imħabba tal-Alla magħkom. Tħossu l-jomna Marija minn dan is-santwarju qiegħda viċin tagħkom. Aħna li nemnu li Alla huwa mħabba u jħobbna u ma jitlaqniex. U fil-mumenti ta' tbatija għad li forsi nħossuh imbiet dakinhar ikun l-iżjed qrib tagħna. Ejjew għalhekk fiduċja kbir issa inresqu t-talba tagħna lill-mulej. U Alla li tħobb u tħares lil bnedmejn mhux għal merti tagħhom imma biss għat-tieba tiegħek. Għatina li nqiegħdu t-tama tagħna kollha fik li tista' kollox bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja.
Bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek
u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ħutna il-membri kollha mejtejn tal-familja Mikallef. Ftakar fil-mejtejn kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretint kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrit fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Nejdulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżus Ħutej għal din l-Ewkaristija llum il-ġimgħa ejjew nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu u bil-qalb insellmulu nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbuk mulejn li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzji li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġbijat bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nixtieqilkom ilkoll il-ġurnata tajba. Madonna tapinu montana ħajtin Hawn f'daħek ġejn aħna għax inti tilqana. Madonna tapinu